L-għodwa tajba. Illum is-Sibt, 26 ta' Settembru, infakru lil San Cosma u San Damjan li mietu martri waqt il-persekuzzjoni ta' Dioclezianu madwar is-sena 300. Nilqakom għal din il-Qudiesa u Rożarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jantiċipa s-sagrifiċċju tal-mewt tiegħu. Illum, fil-festa liturġika ta' San Cosma u San Damjan, patruni tat-tobba, il-kirurgi u l-ispiżjara, niftakru fil-professjonisti kollha li b'riskju u sagrifiċċju qed jgħinu lil persuni morda b'mod speċjali waqt dan iż-żmien ta' pandemija. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom ilkoll. L-għodwa tajba niltaqgħu fl-imkien biex f'dan il-mument ta' talb nagħtu glorja lil Alla. Imma wkoll jew nresqu l-ħajja tagħna qudiemu u nitolbu mhux biss għall bżonnijiet tagħna dak li għaddejjin minnu, imma għal tant nies oħrajn. Aħna nisimgħu forsi membri tal-familja, tfal jew tfal ta' tfal, nismaw l-aħbarijiet ejjew nitolbu għan-nies, nofru dil-quddiesa għalihom. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex niċċelebraw kif jixraq dawn il-misteri qaddisa. Inti li kollok tiba l-qajt il-foqra u l-midinbin mulej ħniena. Int li sejjaħt madwarek lil bnedmin batuti u mwarba minn kulħadd, Kristu ħniena. Int li wett il-ħajja ta' dejjem lil kull min jemmen f'imħabtek u jwieġeb għalija mulej ħniena. U jħenna għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Aħna u niċċelebraw it-tifkira tal-qaddisin martri Cosma u Damjan, aħna nfaħru il-kobor tiegħek mulej, għax bi providenza li ma bħala, inti tajthom il-glorja tas-sema u lilna dejjem tibatilna l-għajnuna tiegħek. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan fl-imkien mal-Ispirtu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb ta' Koelet. Tenna o żagħżugħ fir-rebbija ta' ħajtek u ħatkun ferħana qalbek f'jiem żogħżitek. Imxi wara t-taħbit ta' qalbek u wara l-għaxqa ta' għajnejk. Iżda kun naf li ta' dan kollu jitolbok kont Alla fil-ħaq tiegħu. Ħarrab ukoll minn moħħok it-ħassib u żomm il-ħsara il-bogħod minn ġismek għax it-tfulija u ż-żożija buffura rieħ. Ftakar f'min ħalqek f'jiem żożitek qabel ma jaslu jiem in-niket u joqorbu s-snin li tgħid għalihom xejn ma jogħġbuni, qabel ma jiddallmu x-xemx u d-dawl u l-qamar u l-kwiekeb u sħab jerġa' jidher wara x-xita. Meta dawk li jassu d-dar jibdew jitredu, meta l-qalbenin jitgħawġu, meta jieqfu dawk li jitħnu għax jonsu fil-att u jiddallmu dawk li jħarsu l-barra mit-tieqa, meta l-bibien jingħalqu fuq it-triq u l-ħoss tal-mitħna jonqos u l-għana tal-asfur jintefa' u kull għana jieqaf u meta kull tella tbeżza u t-triq issir tkexkix, meta s-siġra tal-lews tarmi ż-żgħar u l-ġirat jitqal fil-mixi u l-kappara titlef gosta għax il-bniedem imur id-dar tiegħu ta' dejjem u l-bekkejja jiġġerrew mat-toroq
qabel ma l-ħatja tal-fidda tinqata' u l-mużbieħ tad-demm jitfarrak qabel ma l-ġarra tal-għajn tinkiser u t-tarjola fuq il-bir tinqasam u t-trapp jerġa' lura fl-art minn ġie u n-nifs tal-ħajja jitlaq lejn Alla minn fejn ġie. Offruha tal-fruat jgħid Koelet, kollox fruha. Il-kelma tal-mulej, inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm inwiġbu flimkien mulej int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Mulej int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Int treġġa l-bnieden lejn it-trapp u tgħidilhom erġgħu lura intom bnedmin. 1000 sena huma lik bħal jum tal-bieraħ li għadda jew bħal sara tal-lejl flimkien. Mulej int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Int taħsadhom u jsiru bħal ħolma, huma bħal ħaxix li jinbet filgħodu. Filgħodu jwarrat u jħaddar, fil-għaxija jidbil u jinxef. Flimkien mulej, int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Għalhekk għallimna noddu jiem ħajjitna sabiex aħna nimxu bil-għaqal. Dur lejna mulej kemm se ddum, ħenn għal qaddej tiegħek flimkien. Mulej, int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Imlina kmieni bit-tieba tiegħek biex nifirħu nitennew ħajjitna kollha. Ħatkun fuqna l-grazzja ta' Alla sidna. Wettqilna int ix-xogħol ta' idejna, wetta iva xogħol idejna. Flimkien, mulej, int kont għalina kenn minn nisel għal nisel. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu erat il-mewt u dawwa lil ħajja permezz tal-Evanġelu. Il-mulej magħkom qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Għalilek mulej. F'dak iż-żmien waqt li kulħadd kien imnixxef bil-għaġeb quddiem il-kobor li ma bħalu ta' Alla, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Iftħu widnejkom sewwa għal dawn il-kelmiet. Bin il-bniedem għandu jkun moti f'idejn il-bnedmin. Iżda huma ma fehmuhx dan il-kliem u baqa' mistura għalihom hekk li ma qabdu xejn minnu. U beżgħu jistaqsuh dwar dak li kien qal. Il-kelma tal-mulej. Kemm il-żmien kont naħseb li l-fidi iktar kważi maġija fejn jisu tipproteġik mid-dbatija tal-ħajja għax tkun temmen u tattendi l-qudies, allura forsi ma tmissnix il-kesħa u s-sħana, ma tmissnix id-dbatija tal-ħajja, issues ta' saħħa mentali. Hekk li dawk ma jmissunix għaliex jien nemmen falla. Ma fil-verità, hekk il-kelma talla ddawwalna biex turina xi ħaġa iżjed profonda għaliex il-fidi mhux tipproteġik mill-ħajja għaliex aħna ngħixu f'dinja u dik tmissna bħal kulħadd. Imma tejna narfu ritmu xi ħaġa iżjed profonda li hemm. Hekk għalhekk sabiħ anke l-ewwel qari tal-lum, hekk fejn liż-żagħżugħ qed jgħidlu tenna għejx il-ferħ taż-żgħożija, imma żomm perspettiva fit-tul, tinsix lil Alla li ħalqek, id-deċiżjoni tħudhom fid-dawl tiegħu. Jgħidlu prepara wkoll għaliex fil-ħajja jiġi liebes. Hekk l-awtur żgur diġà kien għadda mill-esperjenza tal-ħajja tiegħu u tan-nies ta' madwaru. B'mod poetiku sabiħ ħafna jiddeskrivi anke d-dbatija. Laqtitni sentenza waħda jien, meta l-kappara titlef il-gost tagħha. Ġabitli wkoll l-esperjenza ta' min qiegħed jgħaddi anke minn dil-pandemija u jkun marad bil-COVID-19. Waħda mill-esperjenzi huwa li jitlef it-toma. Ekku dik inkluża fil-kelma talla.
din l-esperjenza ta' dbatija. Imma mbagħad jgħid li hemm xi ħaġa iżjed profonda. Hekk il-ħajja tiegħi falla u quddiem Alla. Hekk is-saħħa mhux fit-trab li huwa jien, imma falla li jaħdem fija u li jassigurani mill-grazzja tiegħu. U l-istess fil-persuna ta' Ġesu. Kulħadd imnixxef bil-għaġeb quddiem il-kobor li ma bħalu ta' Alla li Ġesu kien għadu kif wettaq miraklu. Ma Ġesu ma jieqafx hemm. Ġesu jgħid lid-dixxipli tiegħu mhux il-glorja quddiem in-nies l-importanti imma kemm l-imħabba tiegħek lesta li timpenja ruħha. Jekk tmexxik l-imħabba ħatgħaddik anke mid-dbatija u Ġesu għaliex ħabb allura sab ir-reżistenza, sab min jaqaflu u sab ukoll min joqtlu. Imma dik l-imħabba tħalli l-frott. U hekk qed jistidilna l-qari tal-lum biex nagħmlu. Hekk u din mhix biss fantasija imma fatt. Hekk illum qed nagħmlu tifkira ta' San Kozma u San Damjan. L-interessanti insomma għaliex dawn ħawduna daqsxejn il-kategoriji tagħna, dawn kienu Arab. Inqatlu fi żmien madwar is-sena 300 għax aħna Arab naħsbu awtomatikament Musulmani dak iż-żmien kien għadhom ma bdiex l-Iżlam. Hekk dawn kienu mill-inħawi tas-Sirja, ndifnu qrib Aleppo li smajna ħafna fuqha minħabba l-gwerra. Dawn kienu aħwa u kienu kirurġi, kienu tobba, iddedikaw ħajjithom għal fejqan tan-nies, kienu lajċi. Imma din kellhom din id-dedikazzjoni. Interessanti it-titlu li tawhom, għax ma tantx għandna informazzjoni dwarhom, imma x'baqa' minn ħajjithom, kif baqgħu jiftakruhom. Kienu jsejħulhom anargiroj li bil-Grik tfisser jisu bla fidda, jiġifieri mhux merċenarji, bil-Malti forsi ngħidu baqgħu magħrufin kemm ma kinux jagħmlu għal flus. Kemm dak li kienu qegħdin jagħmlu l-professjoni tagħhom kienu jgħixuha b'dedikazzjoni għax jixtiequ l-ġid tal-persuna li hemm qudiemhom. Hekk l-imħabba tagħhom il-fidi fi Kristu waslithom biex jgħixu l-fidi b'dan mod. Hekk f'xi ikoni tagħhom insibu l-kuċċarina li bija kienu jamministraw il-mediċina li kienu jagħtu kellha l-forma tas-salib għaliex ma kienux ifittxu biss il-fejqan tal-ġisem imma il-ġid sħiħ tal-persuna li hemm qudiemhom, tal-pazjent li għaddej minn mart. Ekku dik għadha tiġri wkoll illum fejn issib hekk tobba, nurses, speċjalisti li tinduna li għal qalbhom għandhom il-persuna li hemm qudiemhom. Jieħdu l-ħlas ġust tagħhom imma f'qalbhom għandhom il-persuna. Hekk dal-aħħar iltqajt ma' sitwazzjoni fejn persuna kienet sejra l-operazzjoni serja, u l-membru tal-familja għalli kemm sabet sosten għaliex kien hemm nurse li waqt li kienet sejra s-sala tal-operazzjoni waqfet titlob magħha. Hekk araw, b'mod sħiħ l-attenzjoni għall-persuna u għall-ġid sħiħ tagħha. Dawn mietu martri Kozma u Damjan minħabba l-Imperatur Ruman Dioklezzjanu. Imma ħajjithom tibqa'. Għaliex iċ-ċentru mhuwiex is-saħħa tagħhom imma Alla u l-imħabba għall-persuni. Ejjew nitolbu li aħna wkoll hekk ngħixu anke taħbit u l-inkwiet li għaddejjin minnu l-insigurtà minħabba li aħna dgħajfin u jmissna l-mart imma ngħixu qalbna f'Alla u niddedikaw ħajjitna għal ġid li nistgħu nagħmlu. Aħna napprezzaw kemm il-fidi tagħna tagħti dawl lil ħajjitna, tagħti sens anke dak li nkunu għaddejjin minnu, jew nresqu t-talbiet tagħna quddiem il-Missier. Nitolbu l-ewwel nett għall-Knisja biex aħna lkoll inkunu xhieda tal-imħabba t'Alla, anke meta l-imħabba ġib reżistenza tinkludi dbatija, tolbuk mulejtejna biex nibqgħu nħobbu anke fejn insibu persekuzzjoni. Nitolbu.
Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dak li San Cosma u San Damjan huma protetturi tagħhom, it-tobba, il-kururġi, dawk li jaħdmu fil-farmaċija, nitolbu wkoll dawk li qegħdin jagħmlu r-riċerka, sabiex hekk qalbhom tibqa' immexxija minn din l-apprezzament għad-doni li għandhom u l-ġid tan-nies avdati f'idejhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li mietu minħabba l-pandemija COVID-19, nitolbu għal familjari tagħhom biex mulej jagħtihom is-sabar, nitolbu għal dawk kollha li qegħdin jgħixu weħidhom u li qed jitħabtu ma' mart jew dbatija. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal solidarjetà akbar bejnietna ħalli nfittxu tassew il-ġid ta' xulxin. Tolbu wkoll għal dawk li qed jaħdmu fil-qasam tas-saħħa u li ġejjin hekk minn pajjiżi oħrajn. Hekk uħud minnhom jinqatgħu mill-familja tagħhom, jagħtu servizz sabiħ hawnhekk ma biex jgħixu l-familja tagħhom. Nitolbu l-mulej għal ġid sħiħ tagħhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nirringrazzjawk Missier Qaddis għall-għożża li għandek għalina u grazzi li tisma' talbna, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li din nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dal-imbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun jogħġob lil Alla il-Missier li jista' kollox. Mulej b'tifkira tal-mewt għażiża tal-qaddisin martri tiegħek Cosma u Damjan se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna li bih nimtlew b'kull qawwa biex inkunu xhieda tiegħek sa bit-tixrid ta' demna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr. Għaliex San Cosma u San Damjan ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-emejjel tiegħek tal-għaġeb, meta turi l-qawwa tiegħek fl-aqwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef. U ssaħħaħ lil min nieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu infaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu lil-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-ola tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ħibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal id-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekk ukoll wara l-ikla ħal-kalċi reġarat il-ħajr tal-id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr li jogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Biċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin, ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Tolbuk tħenn għalina l-koll, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Kozma u San Damjan u mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja, għamel li magħhom aħna nfaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kiew narfu li ma ngħixux bis-saħħa tagħna, ma ngħixu bil-qawwa ta' Alla. Nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna. Ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssaltna il-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu inti għedt lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, nagħtikom is-sliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. U l-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu dak li jneħħi id-dnub tad-dinja ħen jinaħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Dem ta' Kristu ħaresni għad
flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu ħares fina mulej id-don li tajtna u għamel li niksbu s-salvazzjoni u s-slim bit-qarbina li tajtna l-grazzja namlu fit-tifkira tal-martri San Kozma u San Damjan. Bi Kristu sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek U ukoll. jberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Imbirku lil-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana smat talb tana ħlessejna waqaf magħna, glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma u rilinti jomna li kismat talb tana li twiret għalina u rrit ikun iben tiegħek bħanna, o Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubiet neħlisna min-nar tal-infern u l-ġenna l-erbieħ kollha speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Om Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif issemek hawn fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum għafrina dnubietna, ħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla jitlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla jitlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla jitlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla jitlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla jitlob għalina mdimbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mbirek inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Om Alla jitlob għalina mdimbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur il-qariba tagħha Sant Eliżabetta. Issirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Islima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Sant. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-art ta' Betlem. Issirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mdinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberek inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija
Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-raba misteru meta sitna Marija preżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrina dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missieru lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta sitna Marija tilfet lil bina Ġesu wara 3 ijiem sabitu fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-denja. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa
Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mdinbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Kif kien Santu. mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem ammen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om ta' ħnina ħajja ħlewa ta' matana, slim għalik li l-ek najtu għali xaħna turufnati u li teva. Li l-ek nitnidu aħna li nibku nolfu f'dan il-wit ta' dmu. Ejja mela avukata tana daw għallejna daw klajnin tijek ta' ħnina, urina wara dan it-trufnament li l-ġessu frott imbirek tal-ġuf tijek, uħanina opija u ħelwa Verġni Marija. Tlopalina qaddisa Marija Malla. Biex ikun jissoqilna dak li wedna Skont il-fema tal-Papa, missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikolli tritint kif is-semek hawn fl-art. Obża ta' kuljum matina llum affrinna dnubietna bħalma naffru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja ammen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla jitlob għalina mtimbin issa u fis-sija tal-mewtana ammen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Tijom u mulej il-mistriħ ta' dejjem. Dawl ta' dejjem Istriħu fis-slim. Ammen. Litanija tal-Madonna, mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu ħnina. Kristu ħnina. Mulej ħnina. Mulej ħnina. Kristu smana. Kristu smana. Kristu il-qattal btana. Kristu l-qattal btana. Missier eternalla. Ħenna lina. Iben Alla li fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddis Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazzom Alla. Itlob għalina. Qazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħnina. Itlob għalina. Om tal-grazzja talla. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li zjed safja. Itlob Om li għalina. zjed nadifa. Itlob għalina. Om muxebba. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħnina. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta malla. Itlob għalina. Mera tal-Qdussija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tiba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri ta' Lavorju. Itlob għalina. Dar ta' Deb. Itlob għalina. Arka tar-rab tal-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Farax tal-migranti. Itlob għalina. Farax tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana mtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju mqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit tad-dinja. Aħfrinna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla li tneħħidnu bit tad-dinja. Ħenna lina. Talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern, lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-irwieħ. Amen.
Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Nfaħru lil Alla flimkien, ikkun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għal-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Uom, imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li fis-6:30 tal-lejla tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada filgħodu fid-9:30 l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Knisja Parrokjali ta' Marija Annunzjata ħal-Balzan fl-okkażjoni tal-Jum Dinji tal-Migranti u Refuġjati. Ninformawkom li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. Inħeġġu l-tfal u l-ġenituri biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-ħadd. Min jixtieq jgħin lill-Knisja tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistidenjati donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċeżi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi tal-ġenerożità tagħkom. Il-kumplament tal-għodwa tajba.